Merħba tfal, nittamal tinsabu tajbin, jina jisimni Miss Franziska u llum ħanerġaw naqraw storja oħra fl-imkien. Illum ġibtilkom storja mill-mitoloġija Griega. Ġieli smajtu bil-mitoloġija Griega? Dawn huma 6 stejjer li ġejjin mill-Greċja tal-Qedem. Dawn l-istejjer kienu jiġu rrakkuntati u baqgħu jintirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra, ġifieri in-nies kienu jgħiduhom lit-tfal tagħhom, dawn kibru baqgħu jgħiduhom lit-tfal tagħhom u bekk baqgħu jintirtu minn persuna għall-oħra. U dawn l-istejjer Griegi tfal huma popolari madwar id-dinja kollha, għaliex dawn huma stejjer speċjali. Fihom insibu minn kollox. Insibu maġija, insibu kreaturi strambi, allat, mostri, u insomma ħafna affarijiet supernaturali. Tfal dawn l-istejjer il-nies tal-Greċja kienu jużawhom biex jew jippruvaw jispjegaw l-affarijiet ta' madwarhom, l-affarijiet li qed iseħħu madwarhom, jew inkella biex minnhom jgħaddu talima. U llum ser nkunu qed naqraw storja oħra famuża mill-mitoloġija Griega. U fil-fatt hawnhekk għandi l-ktieb u ser nistaqsi lilkom mill-qoxra tal-ktieb dwar xiex taħsbu li l-istorja. Qed naraw raġel libes kuruna, jiġifieri jista' jkun li hu xi sultan jew forsi xi re, xi persuna importanti, u qed naraw l-affarijiet madwaru kollha sofor, kollha jidhru qishom tad-Deheb. Din l-istorja tfal jisimha Is-Swaba tad-Deheb tas-Sultan Mida. U kif għadtilkom din hija storja Griega li ġiet miktuba minn Saviour Pirotta u addattata għall-Malti minn Karm Serracino. Issa tfal se naqraw il-ħarsetta li tkun fuq wara tal-ktieb biex nibdew niskopru ftit dwar l-istorja. Is-Sultan Mida kellu xewqa li kulma jmiss isir deheb. Imma meta qata xewqtu, induna li qatt ma seta' janna lit-tifla tiegħu aktar, se jaqbad jagħmel. Ejjew naraw x'għamel is-Sultan Mida. Kif ġa għedtilkom il-personaġġi ta' din l-istorja huma is-Sultan Mida, li huwa Sultan Sinjur, u għandna wkoll satiru. X'inhu taħsbu satiru? Satiru huwa kreatura tal-maġija, nofsa bniedem u nofsa mogħża. Kif għedtilkom hija xi ħaġa normali ħafna li f'dawn l-istejjer ikollna kreaturi strambi u differenti. Mela tlaqna naqraw l-istorja flimkien. Deheb, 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 deheb jixel u jiddi. Kull darba li s-Sultan Mida kien jidħol fis-sodda biex jorqod, kien joqgħod jaħseb fid-deheb li kellu. Kellu deheb kemm irid, imsakkar f'postijiet differenti u sigrita biex ħadd ma jkun jista' jmissulu. Bint is-Sultan kienet kuntenta li missiera kellu ħafna deheb, imma kienet tixtieq li ma kienx jaħli daqshekk ħin fuqu kuljum, għax kieku kien ikollu iktar ħin xi jqatta' magħha. Jum fost l-oħrajn, il-prinċipessa ċkejkna marret ħdejn is-Sultan Mida waqt li kien qiegħed jgħodd id-deheb tat-teżor tiegħu. Missier, qaltlu, ej jilgħab miegħi fil-ġnien. Imma x'taħsbu tfal li qalilha s-Sultan Mida? Mhux għalissa prinċipessa żbejħa tiegħi, weġiba s-Sultan. Niġi wara li nkun għoddejt id-deheb tat-teżor. Buqar tad-deheb, żewġ tazzi tad-deheb, platt tad-deheb. Is-Sultan Mida kien tassew rejb, jiġifieri ried li jkollu dejjem iktar. Ried li jkollu iktar deheb minn kull sultan ieħor fid-dinja.
Meta fl-aħħar kien għadd id-deheb kollu u ħbih tajjeb, is-Sultan mar fil-ġnien biex iqatta' ftit ħin ma' bintu. Kif ħareġ fil-ġnien, waqt li b'moħħu kien għadu jewden jinkwieta kif se jikseb iktar deheb, jara satiru, kreatura stramba, nofsa bniedem u nofsa mogħża. Kieku intom taraw satiru tfal, x'tagħmlu? Ħanaraw is-Sultan Mida x'għamel. Jimporta naqta' tuffiħa mis-siġra tiegħek? Staqsih is-satiru. Ta' żgur, wieġeb is-Sultan Mida filwaqt li baqa' jaħseb dwar id-deheb. Is-satiru qata' tuffiħa. Ħaqek premju ta' kemm għandek qalbek tajba? Qal is-satiru. Għajdli, x'inhi l-iktar ħaġa li tixtieq fil-ħajja u jien naqtalek xewqtek. X'taħsbu li ser jgħid is-Sultan Mida, x'sewqa ser jagħmel? U intom tfal kieku għal xiex tixtiequ? X'nixtieq l-aktar fil-ħajja? Ħaseb is-Sultan Mida. Kien hemm ħafna affarijiet li seta' jitlob. Forsi żiemel sabiħ għall-prinċipessa ċkejkna tiegħu. Jew ħsad tajjeb għall-bdiewa tiegħu. Imma fl-aħħar wieġeb irrid li kull ħaġa li jmiss isir deheb. ċert? Staqsih is-satiru. Iva da żgur, aċċerta Mida. Fl-aħħar se jkolli iktar deheb minn kull sultan ieħor fid-dinja. Tajjeb ferm, qal is-satiru filwaqt li qabad it-triq biex jitlaq, ix-xewqa tiegħek maqtuwa. Is-Sultan Mida ħares lejn is-siġar u l-fjuri madwaru. Tgħid veru nista' nbiddel kull ma jmiss bidejja f'deheb? Beda jaħseb. Qata' fjura u hekk ġara inbidlet f'deheb ma' stizz, jiġifieri deheb solidu. Kemm mess il-qoxra ta' bebbuxu u anka din saret tad-deheb. Is-Sultan telaq jiġri ġewwa, beda jmiss buqari u bwieqi. Għadda idu ħafif ħafif mal-purtieri. Kollox inbidel f'deheb. Is-Sultan Mida sejjaħ lill-qaddejja tiegħu. Ġibuli l-inbit, irrid niċċelebra. Minnu fih, il-qaddejja ferrawlu ftit inbit. Is-Sultan refa' t-tazza, iżda l-inbit inbidel f'deheb ma' stizz ma li messu ma' xufteh. Laħam! Għajjat kemm jiflaħ. Għaddej ġablu platt mimli summin imsajjar fl-għasel. Iżda x'taħsbu li ġara? Iktar deheb. X'għamilt? Tniet is-Sultan. Qatt iżjed ma jinsen jiekol jew nixrob, ħanispiċċa mmut bil-ġuħ. Dak il-mument ġiet tiġri fuqu il-prinċipessa ċkejkna tiegħu sabiex tagħtih tannija kbira. Iżda iqaf, tmissnix, wissija s-Sultan b'vuċi għolja. Il-prinċipessa tniktet. Missier, għala ma nistax, x'għamilt jien? Ja ħasra prinċipessa tiegħi, int m'għamilt xejn, karab is-Sultan. Tort tiegħi, misħut jien. Kull ma jmiss isir deheb. Issa tfal, qabel ma nkomplu l-istorja, intom kieku x'parir tagħtu lis-Sultan Mida? X'jista' jagħmel biex l-affarijiet li jmiss ma jibqgħux isiru kollox deheb? Jew intom kieku x'kontu tagħmlu? Imma inti tħobbu d-deheb missier, qalet il-prinċipessa. M'intix kuntent.
Is-Sultan Mida tniet. Ma tistax tiekol u tixrob id-deheb, prinċipessa. X'ħan għamel? Jista' min għamel dan is-seħer fuqek inneħħihulek huwa wkoll? Staqsiet il-prinċipessa. Eżatt, għajjat is-Sultan Mida. Ħareġ jiġri mill-palazz u warajh stajt tara serbut sħiħ ta' passi tad-deheb. Meta fl-aħħar sab lis-satiru, intefa' arkubtejh qudiemu. Jekk jogħġbok, hu lotja tiegħek lura, talbu. Mela m'għadekx trid li kull ħaġa li tmiss tibdilha f'deheb? Staqsih is-satiru. Le, wieġeb is-Sultan Mida b'rasu baxxuta bil-mistħija. Naħseb li ħadd t-talima, qal is-satiru. Mur u nħasel fix-xmara żgħira u tfiq. X'talima taħsbu li ħa is-Sultan Mida? Għal xiex qallu hekk is-satiru. Is-Sultan ġera lejn ix-xmara, neżaħ wejġu u qabeż fl-ilma. Beda jorok idejh kemm jiflaħ. Fl-aħħar refa' oxra ta' bebbuxu mill-ilma u żamma sew f'idu. U baqgħet oxra ordinarja. Il-qawwa li tibdel kollox f'deheb kienet ħarġet minnu u ntilfet fl-ilma tax-xmara. Is-Sultan Mida rema l-qoxra u tella ftit ilma bejn idejh biex itaffi l-għaġġ. Kemm kien ferħan li qed imiss l-ilma? Imbagħad libes ħwejġu u ħaffef lura lejn il-palazz. Meta wasal tal il-bintu ċkejkna l-ikbar tan-nieqa li qatt kien ta'. Qed tara għażiża prinċipessa ċkejkna tiegħi, għalilha is-Sultan kuntent. Jeżistu affarijiet li huma ħafna iktar prezzjużi mid-deheb. U hekk wasalna fit-tmiem ta' din l-istorja. Issa tfal, x'taħsbu li tgħallem is-Sultan Mida minn din l-istorja? U intom x'tallimtu minn din l-istorja? Issa tfal li qrajna l-ktieb ħanamlu attività ħelwa marbuta ma' dan il-ktieb, jien hawnhekk għandi naqra deheb ara wkoll, però ovvjament la qed nitkellmu fuq is-Sultan Mida għandna bżonn nagħmlu kuruna u kuruna tad-deheb. Issa biex intom ukoll ikolkom din il-kuruna tad-deheb għandkom bżonn kartonċina safra, naturalment għandkom bżonn lapes, imqass, kolla jew inkella tejp, u għandkom bżonn ukoll ftit antaċċoli jew inkella affarijiet li tistgħu iżżejnu bihom. Ukoll jekk jirnexxielkom, tistgħu tużaw xi kartonċina l-lewn id-deheb, jew inkella forsi xi karti li ngeżru r-rigali bihom lewn id-deheb biex ovvjament ikollna kuruna sabiħa tleq tad-deheb. Jaf ikollkom bżonn ukoll inch tape jew inkella spaga, ser inkun qed nispjegalkom għal xiex tistgħu tużaw din l-ispaga dalwaqt. Tajjeb, issa nistgħu nibdew billi nagħmlu din il-kuruna tagħna. Kif għattilkom ser ikollkom bżonn inch tape jew inkella jekk m'għandkomx inch tape spaga. Din hija biex tkunu tistgħu tkejlu id-daqs ta' raskom ħalli il-kuruna tkun tista' toqgħod sew fuq raskom. Kull ma tridu tagħmlu li iddawru l-ispaga u taqtaw sa fejn tiġi it-tondjatura. Imbagħad ser taqbdu kartonċina safra u waraw li l-kartonċina tkun twila daqs l-ispaga. Jiena kont ikkalkulajta ftit qabel u din hija id-daqs tal-kuruna tiegħi.
Ma li taqtaw il-kartonċina faċli ħafna kull ma tridu tagħmlu huwa li tpinġu il-kuruna tagħkom, jiġifieri bħalma għamilt jiena. Se nkompli nagħmel tagħmlu il-kuruna ippuntata tagħkom. U ovvjament ser taqtaw il-kuruna u ser tiġikom suppost xi ħaġa hekk. Issa hawnhekk ser nibdew parti faċli ħafna. Jiena kif qed taraw diġà żejjint il-kuruna tiegħi billi għamilt ftit strixxi lewn id-deheb. Weħilt ukoll xi antaċċoli. Insomma, tistgħu iżżejnuha kif tixtiequ intom. Malli tkunu żejjintuha, ħaddawruha u ħataqdu iż-żewġ truf flimkien permezz tal-kolla jew inkella permezz tat-tejp. U hekk ħajkolkom il-kuruna tagħkom, ovvjament tajjeb li tagħtu ftit ċans biex jinxef il-kolla, u mbagħad tkunu tistgħu tilbsuha u intom ukoll tkunu bħal tas-Sultan Mida. Tajjeb tfal, l-aħħar ħaġa li tistgħu tagħmlu wkoll attività li tistgħu tagħmlu, speċjalment jekk intom tħobbu tiktbu l-istejjer, hija li forsi taqbdu parti minn din l-istorja jew forsi tmiem ta' din l-istorja u tagħmlu xi parti differenti, forsi tbidlu xi parti jew tbidlu t-tmiem ta' din l-istorja. Jew inkella għala le forsi toħolqu xi karattru ġdid fl-istorja. Nispera li ħadtu gost miegħi naqraw din l-istorja mill-mitoloġija Griega dwar is-Sultan Mida u jiena narakom darb'oħra b'istorja oħra. Saħħa!